Mill-2018 ġew konklużi biss 5 inkjesti maġisterjali mit-12 li ġew mibdija wara l-mewt tal-priġunieri tal-ħabs. Mill-informazzjoni rapportata tkun indikat li minn dawn il-5 imwiet waħda kienet suwiċidju u l-4 l-oħra ġew attribwiti għal kawżi naturali mit-tobba. 4 mill-5 inkjesti konklużi konċernaw l-imwiet li ġraw fil-faċilità korrettiva ta' Kordin is-sena li għaddiet, liħor jikkonċerna mewta li ġrat fl-2018. F'kull waħda mill-4 mwiet naturali ċertifikati, patoloġisti li wettqu l-awtopsi konkludew li l-irġiel mejtu kawża ta' problemi tal-qalb. Minn Ġunju 2018 l-hawn kien hemm 12 il-mewta fil-ħabs. Dawn jinkludu l-mewt ta' mara ta' 29 sena li mietet ftit tal-jiem ilu, hija kienet iddaħlet l-isptar wara li ppruvat twettaq suwiċidju 3 ġimgħat qabel. Il-mara li kienet qed tistenna biex tidħol fi programm ta' riabilitazzjoni mid-droga intbatet il-ħabs fi frar li għadda. Il-Ministeru għall-Affarijiet Interni ċaħat li l-mara kienet qed tinżamm f'iżolament u bħalissa għaddejja inkjesta maġisterjali. L-aħħar mewta għajmet ħassib dwar l-istat tal-faċilità korrettiva ta' Kordin li hija mmexxija mid-direttur tal-ħabs Alex Dalli li preżentament jinsab taħt pressjoni għal metodi dixxiplinari tiegħu. Intant ftit tal-ġimgħat ilu il-Partit Nazzjonalista nieda l-ewwel setta proposti dwar id-detenzjoni b'dixxiplina u b'dinjeta frott il-ħidma tal-clusters. Dawn il-proposti indirizzaw b'mod konkret is-sitwazzjoni ta' iffullar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li qed titqarreb lejn il-kollass, tantu hekk li bħalissa fil-faċilità jgħixu aktar nies minn darbtejn tal-popolazzjoni li tiflaħ.